Korruzzjoni. Dan huwa t-titlu tal-istorja ewlenija fil-ħarġa tal-Gazzetta Malta Today. Storja li titratta dokumenti svelati minn din il-gazzetta li juru kif membru fuq il-Kumitat tal-Ene Malta li kien responsabbli għax-xiri taż-żejt kien jirċievi commissions ta' eluf ta' euro mingħand il-kumpanija li kienet tbeħħ iż-żejt lill-istess Ene Malta. L-istorja tal-Malta Today waslet 48 siegħa wara artiklu f'The Times minn John Patch, manager f'din il-korporazzjoni għal 6 snin. Patch kiteb li fl-2003 meta Austin Gatt ingħata r-responsabilità ta' tmexxija tal-Ene Malta għamel tibdil amministrattiv fost oħrajn dwar kif pajjiżna jixtri ż-żejt li wassal għal twaqqif ta' lobby qawwi mill-importaturi taż-żejt f'pajjiżna li kienu se jitilfu il-miljuni kieku pajjiżna mara l-gass. Fl-istorja tiegħu il-ġurnal Malta Today jirrapporta kif il-kumpanija Olandiża Trafigura li kienet timporta ma' 360 miljun euro f'żejt lill-Ene Malta fis-sena kienet tħallas commissions ta' eluf ta' euro lil Frank Sammut, membru fuq il-Kumitat tal-Ene Malta mwaqqaf minn Ministru Austin Gatt li kien responsabbli għax-xiri taż-żejt. Fl-istess ħin li kien jirċievi dawn il-commissions, Sammut kien ukoll iċ-chairman tal-kumpanija tal-Gvern Mediterranean Offshore Bunkering Company Limited, kariga li ngħata minn Gvern Nazzjonalista. Il-Malta Today tippubblika dokumenti datati frar u Marzu tal-2004 li kkonfermaw il-ħlas ta' dawn il-commissions. Il-ħlas tal-commissions kien isem il-kumpanija Olandiża Trafigura li l-kumpanija Energy and Environment Consultants Limited ibbażata f'Ġibilta, kumpanija li Frank Sammut kien direttur tagħha. Il-commissions li kienu jissejħu bħala ħlasijiet ta' konsulenza kienu jiġu depożitati f'kont bankarju fl-Iżvizzera. Malta Today tajt li l-kumpanija Olandiża kienet tħallas mal-225,000 euro fis-sena bħala commissions lill kumpanija ta' Frank Sammut. Malta Today iżżid li politiku għoli ħafna fil-Partit Nazzjonalista kien imwissi minn negozjant minn Birkirkara li Frank Sammut ma kienx persuna li seta' jkun fdat u kienu anki ntwerew numru ta' dokumenti iżda dawn it-twissijiet kienu injorati. Fl-2006 l-Gvern tal-Prim Ministru Lawrence Gonzi kien iddeċieda li pajjiżna kellu jmur għal power station li taħdem bil-gass. Madankollu sentejn wara biddel il-liġi ambjentali biex il-BWSC seta' tingħata l-kuntratt tal-power station ta' Dellimara li minflok taħdem bil-gass taħdem bil-heavy fuel oil li iktar żejt li jniġġess.